Meta tnejn filgħaxija wieġeb għal budget li kien ippreżentat il-ġimgħa l-oħra, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għal darbtejn f'temp ta' sekondi jikkontradixxi lilu nnifsu. Filli jisħaq li huwa budget tajjeb u filli jgħid li huwa budget disonest. Dan fl-istess waqt li Simon Busuttil saħaq illi il-Gvern ippreżenta dan il-budget grazzi għall-Gvern Nazzjonalista. U jekk dan il-budget huwa tajjeb, allura xi ftit tal-mertu jieħdu wkoll il-Partit Nazzjonalista. Skont Simon Busuttil, il-budget li jippreżenta il-Gvern huwa wieħed tajjeb għaliex ġejja l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Dan huwa budget tajjeb għax ġejja l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li intom tridu tirbħu akkost ta' kollox. Jgħid il-Gvern se jiddejjen sabiex jirbaħ din l-elezzjoni. U għaliex għandkom tiddejnu sempliċiment għax tridu tirbħu l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Jgħid li huwa budget populist. Dan is-sens huwa budget populist. Simon Busuttil tkellem ukoll dwar kif se jorqsu l-kontijiet u qal illi mhux se jkun hemm roqs ta' 25%. Iżda fl-istess nifs qal li huwa grazzi għal power station tal-BWSC illi setgħu jorqsu l-kontijiet f'Marzu illi ġej. Lix raħħastuhom il-kontijiet 25 miljun mhux bi 52 miljun. Jekk idkom grazzi għal power station il-ġdida frankajtu 52 miljun. Dan fl-istess nifs illi kritika l-użu tal-heavy fuel oil illi taħdem bija il-power station tal-BWSC. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal ukoll illi fl-2009 il-Gvern Nazzjonalista kien qolla l-kontijiet. Jgħid illi dan kien żball għaliex iż-żieda ma saritx fuq medda itwal ta' żmien. U dan kien żball. Żbalja għaliex setgħu lihom fuq medda itwal ta' żmien. Simon Busuttil attakka wkoll il-Ministru Mary Louise Colleiro Preca u qal li fuq il-faqar fi 8 xhur din ma għamlet xejn. Biex ħareġ il-budget, Sur President, taf biex ħareġ fuq il-faqar bi Green Paper, Sur President, ħareġ il-budget fuq il-faqar. Green Paper taf xi ġifieri? Green Paper ġifieri mhux ħanorik idejat biex nikkonsulta miegħek. Green Paper tfisser m'għandix idea ta' x'ħanaqbad nagħmel fuq il-faqar. Tkellem dwar in-naħa ta' isfel ta' Malta u qal illi l-Gvern m'għandux pjan għaliex il-Gvern ġab is-sitwazzjoni tat traffiku allarmanti. Problema ta' traffiku saret allarmanti. Dan il-Gvern fit-8 xhur is-sitwazzjoni ta' traffiku flok ġaba l-qudiem għamilha għar Ministru Joe Mizzi. Għamilha għar. Kif mistenni Simon Busuttil ikkritika l-kisba taċ-ċittadinanza b'investiment u żied jgħid illi din hija tal-mistħija. Kif għamel kemm il-darba Simon Busuttil ħareġ il-passaport mill-but, iżda din id-darba ingħaqdu miegħu id-deputati kollha nazzjonalisti. Għal darb'oħra reġa' għeddet illi Gvern Nazzjonalista jirtira ċ-ċittadinanza li tkun inkisbet taħt il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Darba il-Partit Nazzjonalista jkun fil-Gvern, iwaqqaf din l-iskema, ibiddilha u jirtira ċ-ċittadinanza lil dawk li jkunu ħaduha taħt din l-iskema. Mill-ġdid qal illi lest jikser il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Konsidraw ukoll, Sur President, iva, nikkonsidraw illi nipparteċipaw fil-Kumitat ta' Monitoraġġ li waqqaftu b'din il-liġi biex nakkwistaw l-informazzjoni dwar l-ismijiet u nippubblikawha aħna. Nippubblikawha aħna. Fl-aħħar nett Simon Busuttil qal li l-Oppożizzjoni se tivvota kontra l-budget minkejja li fil-bidu tad-diskors tiegħu qal li bħala kap tal-Oppożizzjoni jrid imexxi oppożizzjoni onesta u kostruttiva għaliex jirrikonoxxi li dan huwa budget tajjeb.